Fl-2018 matul ix-xhur li għaddew aħna kellna 3 oqsma prinċipali li fihom ħdimna fuq il-kwistjoni ta' l-istigma fis-soċjetà tagħna u allura illonċjajna flimkien ma' diversi għaqdiet fil-pajjiż u persuni fil-pajjiż il-kampanja Stop Stigma, #StopStigma, li permezz tagħha nixtiequ li nissensibilizzaw lil pajjiżna għal bżonn li ma nkomplux nkabru il-ġerħa tal-istigma fis-soċjetà Maltija u ngħinu lil kulħadd jifhem illi hemm numru ta' ideat żbaljati dwar is-saħħa mentali li jeħtieġ nikkorreġu bħala soċjetà biex inkunu nistgħu nimxu l qudiem f'dan il-qasam. Tieni qasam li ħadna ħsibu matul dis-sena kienet li nipprovdu l-konsultazzjoni wiesa fil-komunità tagħna dwar il-ħtiġijiet biex tinbena strateġija għal saħħa mentali li tkun bbażata fuq l-opinjoni u l-veduti tal-persuni konċernati. Il-pazjenti, il-qraba tagħhom, l-istaff, il-tobba, il-nurses, u allura aħna ppreżentajna dokumenti flimkien mal-uffiċċju tal-President tal-ħarsin tas-soċjetà biex ikun hemm bażi soda, bażi tajba biex nistgħu niżviluppaw strateġija li tindirizza verament il-ħtiġijiet tal-pajjiż. Tielet qasam li ħdimna dwaru matul is-sena 2018 kien kif ħantejbu s-saħħa mentali fuq il-post tax-xogħol. Allura qed nibnu ngħinu biex tinbena alljanza iktar b'saħħitha bejn min iħaddem u l-ħaddiema, il-rappreżentanti tagħhom, l-assoċjazzjoni tal-unions tagħhom biex nagħtu fokus partikolari dwar il-ħtiġijiet li l-postijiet tax-xogħol tagħna jkunu postijiet li joffru protezzjoni għas-saħħa mentali tal-individwu u joffru wkoll għajnuna lil dawk in-nies illi l-skills u l-kompetenzi tagħhom ikunu qed isofru minħabba li jkunu għaddejjem xi kriżi partikolari. U dawn it-tliet oqsma naħseb li rnexxina nagħmlu affarijiet importanti flimkien matul is-sena li għaddiet. Għas-sena 2019 nibdew ġifieri mill-10 ta' Ottubru li huwa l-Jum Dinja s-Saħħa Mentali, il-fokus irid ikun dwar iż-żgħażagħ u tfal tagħna. Kif se nibnu soċjetà ta' żgħażagħ iktar mentalment b'saħħithom, iktar resilient, iktar iffukati fuq skills u kompetenzi, iktar żgħażagħ illi u tfal li għandhom hobbies varjati illi lil mit-tablet u l-laptop li huma xi ħaġa meraviljuża, jiġifieri skills oħrajn bħal huma l-arti, t-pinġija, l-iskultura, id-drama, id-danza, il-kant, il-passatempi oħrajn bħal il-mixi, il-lawm, l-isport. Niddiversifikaw iż-żgħażagħ tagħna u ngħinuhom iż-żgħażagħ tagħna jiżviluppaw mentalità kompletament sana, iktar sana biex huma jkunu jistgħu jkollhom żvilupp li huwa totali, l-iżvilupp kemm ta' fiżiku tagħhom kif ukoll mentali tagħhom li jżommhom il-bogħod mill-perikli, mill-vizzijiet u anke li jgħinu lil xulxin u ngħinu liż-żgħażagħ jgħinu lil xulxin fid-diffikultajiet tagħhom. U dan irid ikun il-fokus tagħna kif ħannibnu soċjetà fuq tfal u żgħażagħ li jkunu iktar b'saħħithom mentalment biex ngħinu l-soċjetà tagħna tkun ukoll b'saħħitha mentalment.